Esperjenza sabiħa, fija ħafna challenges, mhux ħanejdlek li ma fiex, però jiena personali kolli nagħmilha 1000 darba nagħmilha. Dini Ruth Baħaġar, foster carer li bħal tagħha hemm diversi stejjer oħrajn ta' suċċessi fejn jidħol il-fostering f'pajjiżna. Waqt konferenza l-ħamis filgħodu ġiet ċelebrat is-suċċess ta' dan is-servizz mid-Direttorat tal-Kura Alternattiva li attwalment qed jara 178 familja jieħdu sehem f'din l-inizjattiva mill-isbaħ. Il-konferenza bit-tema Ejja nagħtu t-tama iddiskutiet kif il-ħidma tad-direttorat li ħoss tfal għaddejjem minn żmien diffiċli taħt il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS kontinwament tara kif dawn jingħatalhom ambjent ta' familja. Kumment il-One News, il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti kellem dwar is-sabiħ ta' dan is-servizz u kif konferenza bħal din tevalwa dak li jkun sar fil-fostering. Aħna nħeġġu ħafna lin-nies jiftħu qalbhom u jiftħu darhom biex jiffosterjaw it-tfal. Bħalissa għandna bżonn ħafna nies li jiġu l-qudiem biex hemm tfal illi intuhom familja permezz tal-fostering. Remenda Grek, direttura d-Direttorat tal-Kura Alternattiva, qalet li kull tifel u tifla jisħoq illa li titrabba f'ambjent ta' familja li jindokrawhom daqs li kieku wliedhom u jaraw it-tiġijiet li jkollhom. Semmit kif minn dawk il-familji li fetħu d-djar tagħhom biex ikunu jistgħu jieħdu ħsieb li dawn it-tfal kien hemm 29 tifel u tifla li nataw foster carer din is-sena stess. Qalet kif ċertu każi il-foster carers ukoll jibqgħu jkunu ta' sostenn għat-tfal anke meta jalqu 18 u 21 sena. Tant li fl-aħħar 4 snin kemm ilu għaddejn dan il-programm 139 tifel u tifla ingħataw garanzija li mhux se jiċċaqalqu waqt li 20 ukoll ġew adottati. Bekk ingħata pedament iżjed sod li dawn it-tfal biex ikunu ċittadini b'saħħithom meta jikbru. L-appell tiegħi huwa ċertament għal iktar familji, iktar individwi, koppji jew inkella persuni waħedhom illi jixtiequ jingħaqdu ma' din il-familja sabiħa tagħna ta' foster carers. Aħna nagħtuhom it-taħriġ, nagħtu dak kollu illi hemm bżonn sabiex ikunu u jkollhom il-possibilità u l-ħiliet kollha neċessarja sabiex jilqgħu fi ħdanhom iktar tfal, għandna diversi tfal illi qegħdin jistennew illi jiġu mmeċċjati ma' familja. Allura dan huwa l-appell tiegħi.